It-tmexxija tal-Prim Ministru Roberta Bela fissret stabilta u prosperità ekonomika f'mumenti ta' sfidi internazzjonali. Dan innotaħ l-editorjal tal-Malta Independent fil-ħarġa tagħha tal-Ħadd brabta ma' 6 snin ta' tmexxija ta' Roberta Bela bħala Prim Ministru mexxej Laburista. L-editur ta' din il-gazzetta nnota kif wieħed għadu jaraf li ġiet tmurija kompetenza f'mumenti ta' sfidi internazzjonali kbar. Ġi spjegat kif Roberta Bela ħadd tmexxija tal-pajjiż f'Jannar tal-2020 u ftit ġimgħat wara Malta mal-bqija tad-dinja ffaċċjat il-pandemija globali. Intqal kif dan kien mument li prova kwalunkwe mexxej wis inqas wieħed li kien għadu kif inħatar. L-editorjal qal il-miżuri li ttieħdu kienu ġeneralment effettivi, b'miżuri li jlaħqu bilanċ tajjeb bejn is-saħħa u l-ekonomija. B'Malta ġiet imfaħra fost oħrajn mill-laqda dinjija tas-saħħa. L-editur ta' din il-gazzetta semma kif Roberta Bela kiseb l-akbar rebħa elettorali f'Marzu tal-2022. Intqal li tmexxija għaqlija ekonomika u riet il-kompetenza ta' tmexxija tal-Prim Ministru Roberta Bela. B'Malta rkuprat b'mod saħħtu mill-pandemija l-inqas rata ta' qatt fl-istorja u tkabbir ekonomiku baqa' b'saħħtu. Intqal li quddiem sfidi internazzjonali kkawżati mill-gwerra bejn ir-Russja u l-Ukrajna, il-Gvern tal-Prim Ministru Roberta Bela żamm il-prezzijiet tal-enerġija u l-fjuwil stabbli għall-familji u n-negozji.